Il-ftaħir ta' Roberta Rigo bl-iskema segreta taċ-ċedoli kompla l-ħadd filgħodu. Meta kienet jindirizza l-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, il-Viċi Kap Nazzjonalista iddedika kważi d-diskors kollu għal din l-iskema ta' self sigret. Arrigo reġa' ftaħar li firma mal-miċ-ċedola fl-aħħar ġimgħat, filwaqt li ddikjara li ċedoli mhumiex fl-interess pubbliku. ċedoli mhix huma m'għandhomx ikunu ta' interess pubbliku. L-iskema segreta taċ-ċedoli hija waħda li qed tiffinanzja dejn kbir li għandu bħalissa il-Partit tal-Maduma. Skema li bdiet fl-2016 u li l-ismijiet ta' min taċ-ċedoli baqgħu mhux ippubblikati. Barigo għal darb'oħra jiftaħar li l-iskema tgħaddi baxx mill-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Dawn iċ-ċedoli huma mhux qegħdin fil-liġi tal-finanzjamenti tal-partiti. Biex jiġġustifika id-dejn kbir li għamel il-Partit tal-Pjetà għal snin twal, b'mod speċjali l-midja tal-partit, Arrigo reġa' fetħilha u attakka tmexxija preċedenti ta' Simon Busuttil. 3 snin ilu sibnihom li din kienu qed titlef 1.2 miljun fis-sena, sussidjati mill-flus tal-Partit Nazzjonalista. Min barra ċedoli, il-Partit Nazzjonalista beda jbieħ bottijiet tal-kafè, nofs tużana bajt, lanet ta' ton taż-żejt u tal-kunserva u ħobża mqatta fl-iskema tax-xirjiet. Inizjattivi li Arrigo der jagħmel referenza lihom meta ddikjara li l-partit se jibda jagħmel il-profitti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.